Ninsab il-Kalkara fejn isiru l-aħħar preparamenti tal-Grand Final tal-Festival tal-Lob tan-Nar li ta' kull sena jiġi organizzat mill-MTA fil-Port il-Kbir. Biex insirna f'aktar dwar dan il-festival se niltaqa' ma' Trevor Vella u Roderick Zammit mill-MTA. Grazzi tal-ilqajtu l-istedina tagħna u nilqawkom fuq il-programm. Pjaċiru għatana. Din hija 13 edizzjoni tal-Malta International Fireworks Festival. Dan il-festival minn dejjem l-MTA kienet torganizza. Din kif qed tgħid inti hija 13 sena, l-MTA dejjem rat kif tejjeb il-kalendarju ta' attivitajiet kulturali u 13 sena ilu nibtet l-idea li jibda jsir il-Festival tal-Lob tan-Nar. Da dejjem isir bil-kollaborazzjoni tal-Ministeru tat-Turiżmu. Spettaklu tal-Lob tan-Nar kif ukoll kompetizzjonijiet bejn il-kmamar tan-nar. Bħal-awtorità norganizzaw il-festival fuq żewġ kompetizzjonijiet, kompetizzjoni lokali u kompetizzjoni internazzjonali. Kompetizzjoni internazzjonali hija bbażata fuq show piromużikali fejn jkun sinkronizzat mal-mużika in-nar bej 15 u 17 minuta fil-waqt li l-ħarqa tradizzjonali jikkompetu għalija l-kumpaniji Maltin, fabbriki Maltin, fej idumu bej 5 u 7 minuti fej f'dawk is-7 minuti jippruvaw juru x-xogħol tagħhom. U dan il-festival minn dejjem f'April kien isir? Oriġinarjament meta bdejna kien isir f'Mejju, però mbagħad meta għaqadnieh ma' ċelebrazzjonijiet tal-anniversarju ta' dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u beda jsir propju fid-29 u fit-30 ta' April. U għaliex f'dawn iż-żminijiet u mhux eżempju fl-aħħar tas-sena? L-iskop tal-awtorità huwa li jiġu kreati attivitajiet kulturali barra mill-istaġun tas-sajf. Ovvjament fis-sajf ikun hawn attivitajiet diversi u l-iskop tagħna kien li noffru dik xi ħaġa differenti l-istaġun mhux daqshekk biżi għat-turiżmu. Qiegħed jintlaħaq dan l-iskop? Nistgħu ngħidu li s-suċċess tiegħu kien sentejn ilu meta kienet saret konferenza internazzjonali, propjament kien jaħbad mal-Festival Internazzjonali tan-Nar u qed ikollna rispons tajjeb anke minn kumpaniji barranin biex jiġu għal dan il-festival. Il-kmamar tan-nar barranin jiġu hawn Malta minn rajhom jew jiġu mistiedna mill-MTA? Għal-ħabta ta' Novembru joħorġu l-applikazzjonijiet biex jissubmittijaw l-applikazzjonijiet tagħhom u ovvjament ikun hemm numru ta' kmamar li jkunu speċifikament mistiedna jissubmittijaw l-applikazzjoni u jkun hemm oħrajn li jiġu minn rajhom. Ovvjament l-interess tal-organizzaturi huwa li jattira l-aħjar kompetituri barranin. Ovvjament ma dawn il-barranin japplikaw anke l-kmamar tan-nar Maltin. Allura dan il-festival qiegħda tisponsorjah kollu l-MTA? Huwa festival li jiġi sponsorjat mill-MTA flimkien ma' numru ta' attivitajiet oħra li jsiru matul is-sena. Il-festival jitqassam fuq diversi ġranet, hemm il-parti fejn jieħdu sem il-Maltin u parti oħra fejn jieħdu sem il-barranin. X'inhi d-differenza? Differenza aħna bħala awtorità wkoll nixtiequ nippromovu l-prodott Malti. Issa biex inħajru iktar kmamar jieħdu sehem fil-festival, introduċejna kompetizzjoni lokali fejn kull fabbrika li tipparteċipa tista' tesebixxi x-xogħol tradizzjonali Malti li bunur ngħid li dana uniku fid-dinja. Llum il-ġurnata madwar id-dinja l-manufattura tiġi ħafna miċ-Ċina fejn anka x-xogħol tradizzjonali ta' pajjiżi qed jispiċċa. Aħna bħala awtorità qed inħeġġu li dit tradizzjoni tibqa'. Biss ovvjament imbagħad bħala awtorità nħossu wkoll li nistiednu kumpaniji barranin fejn il-kumpaniji barranin ma jistgħux jesebixxu x-xogħol tradizzjonali tagħhom imma jagħmlu wirjiet piromużikali fejn jikkompetu f'din il-kompetizzjoni. Però il-Maltin jikkompetu ras imbras mal-barranin? Din is-sena fil-kompetizzjoni piromużikali ikkompetit il-Fabbrika tan-Nar San Giuseppe minn Ħażebbuġ mat-timijiet li ġew mill-Awstrija, mill-Franza u mill-Ingilterra. La hemm kompetizzjoni nimmaġina li hemm ukoll ir-regolamenti li wieħed irid jimxi magħhom mhux hekk? Eżattament. Fil-kompetizzjoni tradizzjonali Maltija, wieħed mir-regolamenti prinċipali hu li x-xogħol irid ikun prodott kollu lokali, ġifieri ġie immanufatturat ġewwa Malta. Regolamenti ieħor huwa il-qies ta' minn fejn jaħarqu, ġifieri l-erja li ntuhom, l-ispazju li ntuhom minn fejn jaħarqu. Għandek ukoll l-element tas-sistema kompjuterizzata fejn aħna bħala kumitat organizzattiv nisħu fuq is-safety. Fil-post tal-ħruq aħna ma jkunx hemm
nies li jedin fil-post waqt il-ħruq biss kollox b'sistema kompjuterizzata minn fejn kunu qegħdin immexxu l-ħruq. Nixtieq inkompli fuq ir-regolamenti fejn dawn huma marbutin anke bil-ħin fejn il-wirja tradizzjonali Maltija ma tistax tkun inqas minn 5 minuti u mhux iktar minn 7 minuti. Dan ir-regolament jekk jinkiser ovvjament jiġu penalizzati mill-ġurija. Fuq il-kompetizzjoni piromużikali, wieħed mir-regolament prinċipali huwa li għandek 2 minuti mingħajr mużika. U dan huwa biex forsi kumpaniji li jimmanufatturaw, ftit kumpanijat jimmanufatturaw anka internazzjonalment jesebixxu x-xogħol tagħhom. Kif ukoll il-kumpaniji Maltin jesebixxu in-nar tradizzjonali Malti li dan ma jmurx akkumpanjat bil-mużika. Regolament ieħor anke fil-poro mużikali huwa it-tul tal-ħin fejn trid tkun bejn 14 u 16 minuta u hawnhekk ukoll jekk inkiser dan ir-regolament jiġu penalizzati mill-ġurija. Din is-sena ntażlu 3 inħawi differenti madwar Malta biex isir dan il-festival. Kien hemm xi skop wara din l-għażla? L-iskop tal-awtorità huwa li tifrex kemm jista' jkun il-festival f'żoni turistiċi madwar Malta. Din is-sena d-deċiżjoni kienet illi jsir Marsaxlok wara s-suċċess li kien hemm is-sena l-oħra, ovvjament għax huwa post ta' attrazzjoni turistika, u morna Buġibba li huwa wkoll post fit-Tramuntana ta' Malta li huwa post turistiku. L-iskop huwa li tilħaq kemm jista' jkun firxa ikbar ta' turisti li jkunu fil-Gżejjer Maltin f'dak il-perjodu. U din is-sena il-Grand Final reġa' sar ġewwa l-Port il-Kbir fejn kien marbut ma' ċelebrazzjonijiet tal-10 snin anniversarju midħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea fejn saret wirja piromużikali bħala Grand Final b'akkumpanjament bid-dawl, mużika u lob tan-nar bħala attrazzjoni għall pubbliku u anke għat-turisti li jkunu hawn u xemm misbaħ mill-Port il-Kbir. Il-wirjiet tan-nar huma kollha sbieħ, iżda kif tista' inti tiġġudika u tażel rebbieħ? Il-ġurija tkun magħmula minn nies internazzjonali li jkunu jifhmu f'dal-qasam. Ħafna minnhom ġeneralment insibuhom jew ikunu jimmanufatturaw jew jippreżentaw shows madwar id-dinja. Il-ġurija tiġġudika fuq 7 kriterji fosthom il-kwalità tax-xogħol, ix-xenografija, il-koreografija u s-sinkronizzazzjoni. Fir-riżultati ġeneralment dejjem ikun hemm bil unanimu pratikament. Ir-rebbieħ jkun ġabar punti mingħand kull. Eżattament, ir-rebbieħ jkun ħal punti mingħand kull ġurat għandu massimu ta' 100 punt li jista' jagħti lil kull kumpanija fejn imbagħad jingħadu kollha f'daqqa il-punti tal-ġurija kollha u joħroġ ir-riżultat finali. Grazzi Trevor, grazzi Roderick ta' dan it-tarif kollu li tajtuna. Nawgura li l-MTA tkompli b'dan il-festival għaliex huwa festival tant mistenni kemm il-Maltin kif ukoll mill-barranin. Grazzi.